Fis-sena 2021 irridu nkomplu nagħmlu politika li tagħmel il-ġid, fost l-oħrajn billi anke nħarsu lejn kwistjonijiet u riformi li jagħmlu l-ġid lis-soċjetà. Kliem il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt intervista li xandret fuq Net FM fejn irrefera l-impenn tal-partit immexxi minnu biex mid-drittijiet ċivili igawdu aktar Maltin u Għawċin. U kienet jirreferi għal bidliet li l-gvern qed jipproponi fil-liġi dwar id-divorzju u li għalihom l-Oppożizzjoni Nazzjonalista se tkun qed tippreżenta għadd ta' emendi għax tħoss il-pols tan-nies. U r-realtà hija li ħaseb li għax jiena kont kontra d-divorzju fl-2011, jiena kont fir-realtà kontra l-liġi tad-divorzju kif kienet formulata and I'm on record fuq di jistgħu jfittxu x'kont ngħid dak iż-żmien, imma r-realtà hija illi llum qed jirrealizzaw li dik il-liġi kellha bżonn tibdiliet. U allura oppożizzjoni għaliex l-oppożizzjoni mhijiex shallow, l-oppożizzjoni ħad tkun qiegħda tiddiskuti internament biex noħorġu bi proposti li jien diġà l-ħadd li għadda u rejt ukoll ftit minnhom fosthom f'dak li kif niġu nikkalkulaw il-manteniment. Dwar dan u qal li hemm bżonn riga waħda għal mod kif jingħata l-manteniment, dan anke billi l-politiċi jagħmlu l-politika li kollha l-ġid tal-persuna fil-qofol tagħha. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li fis-sena l-ġdida il-Partit Nazzjonalista jrid ikompli jgħin lil dawk fil-bżonn u jsaħħaħ lil pajjiżna. Għax la darba l-Partit Laburista kasbar isem Malta u biss il-Partit Nazzjonalista li jista' jreġġana lura għat-triq it-tajba. Inkomplu nifhmu li bħala poplu għandna dan l-obbligu illi l-koll nwieġbu għas-sejħa li qegħdin nagħmlu. Flimkien ejjew fl-2021 inkomplu insalvaw lil Malta Għawdex biex nollu lil pajjiżna mill-livell ta' populiżmu għal livell ta' ġid tas-sew ta' kull wieħed u waħda minna. Matul l-intervista Bernard Grech revera wkoll għall-isfidi li pajjiżna wkoll sab ma' wiċċu kawża tal-pandemija tal-coronavirus. Qal li din is-sitwazzjoni bidlet ħajjet kulħadd għax ħadd ma stenna dak li kien se jiġri. Minnaħa l-oħra min qed ibati aktar minn oħrajn, partikolarment minħabba s-solitudni. Qal li jiddispjaċi aktar meta jara kif ċirkostanzi bħal dawn għad hemm ħafna persuni, partikolarment anzjani, li qed ibatu waħedhom. Dwar il-vaċċin u esprima tama li dan jasal għand kulħadd kif suppost. Fl-istess waqt iridu nifhmu li kulħadd irid jibqa' jobdi l-pariri tal-awtoritajiet tas-saħħa la darba l-vaċċin waħdu żgur li mhux se jsolvi kollox. Bernard Grech innota kif l-għażla tat-tesserati li jkun kap tal-Partit Nazzjonalista bidlitlu ħajtu mhux ftit. Madankollu jħoss li xejn ma jisbuq is-sodisfazzjon li dak li jagħmel iħoss li qed iħalli l-frott. Dwar l-isfidi għall-2021, Bernard Grech qal li jrid jara li l-partit ma jkunx magħmul mill-kap biss, iżda li l-organi kollha jaħdmu flimkien. Kien f'dan il-kuntest li ilu jtenni sa mill-kampanja tmexxija tal-partit li fil-ġimgħat li għaddew ingħata bidu għal proċess ta' tiġdid sħiħ fil-ferat fil-kumitati sezzjonali f'Jannar u anke b'ħatriet importanti li saru. Mis-soċi dwar ir-rixaffel li għamel il-gvern ftit tal-ġimgħat ilu, il-kap tal-Partit Nazzjonalista fakkar kif il-Partit Nazzjonalista kien ilu jappella lil Prim Ministru biex jara li Silvio Parnis jerfa' responsabilità politika għal mod kif il-pandemija laqtet partikolarment lill-anzjani. Qegħdin nkunu tassew in touch man-nies, jiġifieri n-nies hemm barra x'qegħdin iħossu, in-nies hemm barra x'qed jesperjenzaw. U allura meta aħna tlabna r-riżenja ta' Silvio Parnis, dina ma tlabniex jekk waqgħet mis-sema, imma lix konna qegħdin nħossu illi falla, konna qegħdin nħossu illi mhux biss falla imma kważi tmejjel bil-weġad tan-nies, u allura konna qegħdin nittrażmettu dak li qed iħossu n-nies hemm barra. Minnaħa l-oħra utenna li jemmen fil-membri parlamentari kollha tal-Partit Nazzjonalista u jekk isir reshuffle fix-shadow cabinet dan isir biss biex jirrifletti u jwieġeb għat-tibdil li sar fil-kabinet. Fil-waqt li wieħed li sbaħ xewqat lil ħaddiema u l-volontira kif ukoll il-Maltin u Għawċin ta' rida tajba, Bernard Grech wieħed li fis-sena l-ġdida se jara li l-Partit Nazzjonalista ikompli jiltaqa' man-nies il-ħin kollu.